Meta mmur il-Knisja viċin fejn noqgħod jien, nara biss anzjani. Il-Knisja hija biss għall-anzjani. Il-Knisja mhix klabb tal-anzjani bħalma mhix klabb taż-żgħażagħ. Jekk issir xi ħaġa għall-anzjani tmut. San Ġwanni Pawlu II kien jgħid li jekk tgħix maż-żgħażagħ inti stess issir żagħżugħ. Il-Knisja għandha bżonn liż-żgħażagħ biex ma tixjieħx. Dear Pope, Aziz Papa Franġisku, għaliex għażilt it-tema Marija qamet u marret tħaffef għal dan il-jum dinji taż-żgħażagħ? Għax malli Marija kienet taf li kienet se ssir omm Alla, ma baqgħetx hemm tieħu selfie jew toqgħod tiddandan. L-ewwel ħaġa li għamlet kienet li telqet fuq vjaġġ, tħaffef biex isservi, biex tgħin. Int ukoll trid titgħallem minnha kif titlaq fuq vjaġġ biex tgħin lill-oħrajn. X'inhi t-tama tiegħek għal-jum dinji taż-żgħażagħ f'Lisbona? F'Lisbona nixtieq nara żerrija għall-futur tad-dinja. Dinja fejn l-imħabba tinsab fiċ-ċentru. Fejn nistgħu nħossu li aħna aħwa, ninsabu fi gwerra, għandna bżonn xi ħaġa oħra. Dinja li ma tibżax tkun xut tal-Evanġelju, dinja ferrieħa għax jekk aħna l-insara ma jkollniex ferħ, maħniex kredibbli, ħadd mu se jemminna. Ejju nitolbu biex il-jum dinji taż-żgħażagħ f'Lisbona jgħin lilna żgħażagħ biex nitilqu fuq vjaġġ, filwaqt li nagħtu xhieda tal-Evanġelju pajjietna stess.